L-ebda żblokk fis-sitwazzjoni tal-Air Malta hekk kif il-kumpanija għadha ma avviċinatx lill-piloti biex jiddiskutu l-pendenzi ta' bejniethom. La l-Air Malta u lanqas il-Ministeru tat-Turiżmu ma avviċinaw l-Assoċjazzjoni tal-Piloti l-ALPA biex jerġgħu jibdew diskussjonijiet dwar kwistjonijiet pendenti. F'artiklu miktub il-ħamis fil-Gazzetta di Malta Independent spjegat illi l-aħħar laqgħa saret nhar il-ġimgħa qabel l-azzjoni industrijali. L-Air Malta u l-Ministeru tat-Turiżmu kienu f'nuqqas taqbil mal-ALPA meta dawn tal-aħħar ppreżentaw it-talbiet tagħhom. Il-Ministru tat-Turiżmu qed jargumenta li l-kwistjoni tirrigwarda skema ta' irtirar kmieni għal bdoti li tippermettilhom il-possibilità li jirtiraw fl-età ta' 55 sena b'somma ta' 700,000 euro. Il-bdoti jridu li l-Gvern jiggarantixxi din is-somma. Iżda min-naħa tagħha l-ALPA stqarret li din ma kienitx ir-raġuni prinċipali għat-tilmima. Komplit tajt li l-Air Malta qed tawweġ il-fatti kif ukoll tibni stampa falsa u mhux ċara tal-qagħda attwali. Huwa ċar ukoll li t-tim tal-management tal-Air Malta qed jirrikorri għal nofs verità kif ukoll għal gideb sfaċċat sabiex jiddevja minn dak li qed jiġri fil-livell ta' management immaniġġjar ħażin fl-ogħla livelli tal-kumpanija. L-ALPA komplit tajt li fl-ewwel ta' Lulju inħarġet direttiva mill-piloti sabiex ikun hemm delay fit-titjiriet b'nofsija. Iżda fl-istess ġurnata l-Air Malta għamlet mandat ta' inibizzjoni sabiex titwaqqaf l-azzjoni li fil-fatt il-każ se jkompli l-ġimgħa.